Ħatra nizla waqfet ħesrem għalix l-ilma waqaf ġej in-nixxija bil-mod nixfet ta' poeta ma jaf xejn jew dem kien kif baqa' siket għadxan waħdu f'qiegħ deżert min kull linja illi ħarbex ħassu mxert. Prova jikteb żewġ kelmiet imma l-muża sparixxiet isa minnu jinħbiet mingħajr lanqas kienet bdiet imma baqa' f'dak iskiet mitlu f'baħar ta' inkwiet ta' poeta illi spiċċa mingħajr kliem kien mitlu f'ħsibijietu ħassu mħawwat u konfuż għax kien tilef parti minnu il-poeta kan sar bniedem panikus prova jikteb żewġ kelmiet imma l-muża sparixxiet isa minnu jinħbiet mingħajr lanqas kienet bdiet imma baqa' f'dak iskiet mitlu f'baħar ta' inkwiet ta' poeta illi spiċċa mingħajr kliem fl-aħħar reġa' sab is-sors tal-figuri tad-diskors li trimħawda deru l-bod risqin qrib bil-mod il-mod prova jikteb żewġ kelmiet issa l-muża reġa' ġiet xirfet minn fejn jinħbiet u bdiet kattar u tiżdied ħajl ħajja f'dak iskiet reġa' sab l-isbaħ kelmiet tal-poeta li kien spiċċa mingħajr kliem